Diversi Kazini tal-Banda Maltin u Għawċin esprimew is-sodisfazzjon tagħhom hekk kif bdew jirċievu l-għajnuna finanzjarja li ngħataw mill-Gvern sabiex itaffu ftit mill-effett li ħallit fuqhom il-COVID-19. Il-Gvern tas-somma ta' 200,000 euro lill-Ħaqda Kazini tal-Banda sabiex il-fondi jitqasmu bejn il-Kazini tal-Banda kollha ta' Malta u Għawdex. Nigel Vella, l-President tal-Għaqda tal-Mużika San Gejtanu l-Ħamrun, stqar li permezz ta' dawn il-fondi il-Gvern qed jirrikonoxxi l-isfidi kbar li jkollhom il-Kazini. Hekk kif minħabba l-pandemija, il-festi brjużi tas-sajf ġew imħassra u dan affettwa dħul finanzjarju għal dawn l-għaqdiet. Bħalissa bħala Kazini, anzi issa f'dan l-aħħar ġew miftuħ l-barijiet u allura l-Kazini setgħu jiftħu. Fl-aħħar mill-aħħar minna perjodu twil il-Kazini kienu magħluqin, allura ma nistgħux s'issa ma nistgħux nitellgħu attivitajiet, ma nistgħux nagħmlu l-ħajja normali kif konna nafu għalkemm issa ddejna ġejna normalità u allura dawn il-fondi għenuna ħafna biex propju il-kontijiet baqgħu jaslu nkun nistgħu nħallsuhom. Turija wkoll ta' kemm il-Gvern għandu għal qalbu il-kultura Maltija. Kienet xi ħaġa li l-Kazini kollha m'għandix dubju, mhux fil-każ tagħna biss, ħaduha bħala xi ħaġa pożittiva immens, anke mir-rispons li kien hemm wara li kien hemm mitħabbira, għax kif qed ngħidu huwa il-Kazini baqgħu u jibqgħu ikunu punt importanti ħafna fil-komunitajiet tagħna kollha, fis-soċjetajiet tagħna kollha u kull għajnuna li jkun hemm li tingħata u l-Gvern jagħti diversi għajnuniet kemm permezz tal-fond tal-kulturali kemm f'dak li għandu x'aqsam ma' VOs u f'dan il-każ bil-fond tal-kawżi ġusti għedna biex inkomplu għaddejjin. Nigel Vella saħaq li dawn il-fondi se jintużaw ukoll sabiex isir restawr oġġetti mużikali u xogħlijiet oħra fil-Kazin. Bqajna dejjem xi xogħlijiet ta' manutenzjoni li kien hemm bżonn li nagħmlu, bqajna nagħmlu xogħol illi forsi fi żmien normali tas-sena jkun forsi diffiċli biex nagħmlu minħabba l-Kazin li ħalina ħerġin in-nies. Imma ħadna l-okkażjoni l-Kazin kienu magħluqin u bħalissa fil-fatt qed naħdmu biex niftħu wkoll il-Kazin tagħna x'qed naraw illi jsir il-proċess ta' manutenzjoni malaj biex nerġgħu niftħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.